أنا هنا ينا إسا أولانتيك وينا إسا بيخ بلا مولو لهرجين إسا أول جديد ولم تعرفوا من جايهو فوق الصد دا سيستا زائرة من الكامباني الالكتورالي سنيوري رامونا عطار هي هيا فلاخر عنا مرة سنسح لفرجين كم؟ إرجيل بيس جي واو شي أنت رفسو بو أكي راهو باتشانس يا إزر زقنا إكتال لسفل هي أشي ما فيك شيء ما اكهيار اكهيار طيب كيفك يو كيفنت طيب تا طيب طيب هم اتما كل الانترفيستك ما طيب انا راوجي بروست كم تمتت بوليتا انت هي اوفيامنت ما نمت تشيك فوق الصدى سولتو ما بي حاجه وهره باليسا وكلن البسك وما بريبارايتونيش لا اس كيف تخصو كيف تخصو Għosni nqam bezza biex nejdilkom, iktar mill-li nkun imbezza f'ħafna intervisti oħrajn, għasib din l-iktar intervista li qed nħossni nbeżza lija. Isma, rajnik bosta drabi tirrispondi domandi fej intervistawk. Però ġilikom fuq sodda? Li qatt, qatt, ħlief meta intervista nir-raġel. Għalkollox se jkun hemm l-ewwel darba tajjeb. Ramula, inti l-President tal-Partit Laburista, sewwa. Bħala kariga naħseb toħodlok daċi ħim mux ħazin, mux ħek? Issa, fiex ħin torqot Ramona inti? Ġeneralment norqot għal-ħabta ta' 11, jew nofs il-lejl, sewa, u nqum għal-ħabta tal-ħamsa ta' filgħod. Dak għal. Mela mhux li tant tużaħ issaqgħu. Le, ma tantx. U tbagħti biex torqot imma. Ara minn dok kont żgħira jiena kont imbagħad ħafna minn insonja għadni. Jiena light sleeper proprjament, jiġifieri jiena kwalunkwe ħoss. Iqajjimni, irnexxilu jqajjimni, u ovvjament bit-tlet tfal żgħar ikolli ħafna sejjes matul il-lejl, allura nkemm il-darba. U inti tagħmel sejjes imma tipo tonħor bil-lejl? Li ħadd qatt mqalli li nonħor, però jdejquni ħafna nies li jonħru. U l-partner tiegħek jonħor imma? Iva. Ġieli jonħor, ġieli. Ma jistax jikkomplejnja minn naħa tiegħu. Inti waħda minn dawk in-nies li ssodlhom nieħru. Ma nipprova nsodlhom nieħru, ma nantx irnexxieli, imma xi daqqa lemmu law inti hemm matul il-lejl ġifieri. Issa ħandru daqsxejn fuq il-politika tajjeb. Okej. Bħala slogan intkom għażiltu saħħa lill-Maltin. Ekk. Ejja mar li sa ntisma' mal-kelma saħħa qbadtu ma taħsibx il-pjan kienu ħajaqtu daqsxejn magħkom fuqha. Le, ta', m'għandna xalfejn jaqbdu għax naħseb jiena tul dawn is-snin kemm ilu l-Partit Laburista fil-Gvern. Għamilna s-saħħa kienet eżemplari fis-sens li kemm is-saħħa fl-ekonomija tagħna, kemm is-saħħa lill-Maltin u l-Awċin, kemm anki s-servizz tas-saħħa u rajni jeċċella fil-COVID u li grazzi għas-servizz tas-saħħa li kellna erġajna. Ara start jgħinija kif semmejnija. Ġejja qatt l-speeches fuq is-saqqu. Le, le. Jiġifieri ma għamiltilkom. Imma ma ħallejtunix nispiċċa. Le kompli hija x'inkella tal-qosor. Jiġifieri li qed ngħid il-fatt li kellna sistema tas-saħħa b'saħħitna, il-fatt li kellna ekonomija b'saħħitha, għal grazzja tal-la anke meta mqabbel mal-kumplament tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, baqa' għaddej anzi propjament stiet it-tkabbir ekonomiku, żammejna l-impjiegi, anzi żidna l-impjiegi u żammejna l-kwalità tal-ħajja tajba. U inti għandek it-tfal għax qed tinna tlieta u xejn. Ekku, ekku. Tajjeb. It-tfal. It-tfal. Tħallihom jorqdu dejk. Iva, tajba, ħallihom jorqdu dejja. U tal meta taħseb li suppost ma jibqgħux jorqdu dejk issa. Ara, kulħadd għandu s-sodda tiegħu, it-tfal tiegħi, imma ovvjament ġieli matul il-lejl jew ġieli xi ħadd iġib xi skuża li ma jiflaħx u ġieli vera jkunu ma jifilħux, meta jkunu ma jifilħux dejjem fis-sodda miegħi. Imma eħew ma tafx inti nipprova ngawdihom naqrejn sakemm għadhom żgħar jitreknu miegħi. Biex xogħol għandek nimmaġina li l-ħin diġà huwa. Ramona issaqgħu sabiħ tkellek. Issaqgħu sabiħ. Il-Labour jiġi twemmin xellugi. Sewa, fuq is-saqqu inti fi x-xellugi fuq l-emin. Ara le, noqgħod fuq ix-xellugi. Tara naqra. Saqqu kollu titrembel. Kieku għaw Andrew jgħidlek iva li noħu saqqu kollu, imma mhux vera. Noqgħod fuq in-naħa tax-xellug għax hija l-iktar naħa li meta xi ħadd ħajqum mit-tfal l-iktar li naġġel eżatt prattika biex il-ħin. Bħala servizz għall-familja mela. Minħabba li jinbiss iqum matul il-lejl meta jqumu tfal. Eħu ma jqum xej. Tista' tisplodi bomba u ma jqumx. Mela jonħor ma jqum. Matul il-lejl f'idejja. Isma' inti avukata wkoll, eh? U kif jirnexxilek mela President tal-partit, it-tfal, il-familja, kif jirnexxilek l-ħaq kollox għad?
Fimni, kif il-laħqu ħafna nies, iġi kulħadd għandu aġenda mimlija mhux għax tkun fil-politika ifisser li il-ħinijiet huma li huma nipprova I make the most ta' kull moment, nkun ħafna flessibbli, imma jekk titkellem ma' ħafna nies u irġiel li għandhom familja anke dawk li m'għandhomx, kulħadd illum il-ġurnata għandu jew ħafna min-nies għandhom aġenda impenjata u ma nħossni li nagħmel xejn ta' barra minn awtar minn ħadd ieħor. Kważi ta' eżempju għal nies oħra insomma. Kemm int mara diplomatika ħin. Ma tkun trid m'għandek xalfej toqgħod fuq in-naħa ta' dik tas-saqqu l-Maħmud, tista' tersa' naqra lejja wkoll ta'. Isma' barra il-ħsejjes tar-raġel u ħsejjes oħra. Xi tellifek in-nas billej? Il-ħsejjes tajjena qed tal-fuq. Sibijiet u hekk le? Ħanejdlek. Min ikun min ikun fil-ħajja tiegħi, jiġifieri jkollna l-sibijiet tal-klijenti meta nkunu l-qorti, jkollna l-sibijiet politiċi, sibijiet tan-nies u l-ħajja tan-nies u kif ħadd improvja. U anke meta jkun hemm momenti partikolari li għaddejjin fihom fil-politika. Dawk però jiena mdorrija bihom, jiġifieri ma nistax ngħid li ħalluni mqajmin il-ħsibijiet tax-xogħol għax illum drajt, it's part of the package. Li ħalluni mqajmin huma sibijiet dwar tfal, dwar it-tfal iva jew dwar membri tal-familja jien naf jekk ikolli xi qraba minn tiegħi li għadin l-isptar jew li għaddejjin minn moment diffiċli hemmhekk iva ħalluni mqajma. U affarijiet b'rabta mal-familja nista' ngħid dawk li ħalluni mqajma. Dejjem barra l-inħir tar-raġel. Toħlom intra. Iva noħlom. Iġin meta nkun rieqda noħlom ġieli noħlom ħolm ħafna stramb. Niftakar meta kont pregnant kont vera noħlom stramb. U apparently għax xi ħaġa normali li jkun ħafna mżewwaq meta tkun pregnant il-ħolm. Imma kieku kellek tgħid li issa ħolm tiegħek għall-futurek x'tixtieq? Kemm il-la professjonali tiegħek, kemm il-lat personali x'tixtieq? Millat, jani bdew first things first. Ovvjament nishtiq il-Partit Laburista imma tajjeb ħafna fl-elezzjonijiet u nħeġġeġ li l-kulħadd sabiex jivvota l-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Jekk titlef tista' taqbeż fuqi għax naqra saqqu mnellaħ, jekk tirbaħ tista' tkun fuq saqqu l-ġdid. Mela ħana nersaqlaħ. Isma' minni għax tagħmel xi tfal oħra u mill-lat personali? Mill-lat personali jiena kuntenta ħafna bil-ħajja li għandi ovvjament bl-sfidi li ġġib magħha u nħares il-qudiem anke mill-lat professjonali biex niftaħal opportunitajiet oħrajn li jistgħu jiġu mat-triq, imma l-iktar ħaġa importanti li nara t-tfal tiegħi jkompli jkunu jkunu ferħanin, jkunu b'saħħithom u jkomplu mixjin bħala familja kif qegħdin u nsibu lil xulxin. Ħanajt li nara di għax żgur ħajju għalih. X'intom tgħidu? Xej. Kemm illu għandek is-saqqu tiegħek? Is-saqqu tiegħi naħseb xi 3 snin. 3 snin alright, għax liefet. Kemm ilek int saqqu? Jiena nista' ngħid li għandi 30 sena fuq, iwadni tajjeb, ma. Issara mis-saqqu titbdlu għax iweġġak. Fil-politika xi titbdel biex ma jweġġakx? Fil-politika l-ħin kollu trid tbiddel għax inkella tistaġna u għandna eżempju ġar ta' xġara fil-politika meta staġna u l-affarijiet u għalhekk il-bidliet, ir-riformi, kemm riformi fid-drittijiet ċivili, kemm ir-riformi ekonomiċi, kemm anki ir-riformi ta' kif inħarsu lej pajjiżna l-ħin kollu rridu nbidluhom għax inkella meta tistaġna hemmhekk tkun qed tagħmel disservice lin-nies u ma tibqax relevanti għaż-żminijiet tal-lum. Isma' Ramona, grazzi, nispera li ħaggoslu l-intervista tiegħek fuq is-sodda, intom minn hemm tistgħu tissuġġerixxu wkoll minn tiduna nistiednu għaw f'nofsna tajjeb. Suġġeru qabel jarmuni għax skondak ftit baqa' l-żmien. Ħanajdlek sewwa jagħmlu jarmuk fil-każ jekk tkun titsaqgħu ġdid kellhom il-Silvja Mażar. Grazzi Ram! Grazzi lilkom. Tista' timtet ftit ġdid għal għajnek.